L-għodwa tajba, ek nitolbukom biex ninaqdu il-kol flimkien, ħalli namlu it-tifħir ta' sbieħ il-jum mis-santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Il-lum li jmiss it-tielet erba tal-Madonna ta' Pinu. Ftakru dawn huma 15 l-erba li bi preparazzjoni għal festa ta' tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Mulej iftaħli xoftejja. U fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu bin Marija ejjew nadurawh Alleluja. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh Alleluja. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej, ħanajtu bil-ferħ lil-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Alleluja. Għax Alla kbir u bil-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidej huma l-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-għoliet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Alleluja. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu arku btejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Alleluja. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meribaħ, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jiena għamilt. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Alleluja. Għal 40 sena domt nistmerlu dan in-nisel u jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-ħadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Alleluja. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Alleluja. Sid glorjuża li fil-oli, fuq il-kwiekeb ġejt imtella, natuk ġieħ, għax int bħalibek safis qejt lil dak li ħalqek. Bibnek sewwejtilna l-ħsara, lidnu b'teva ġibet fuqna, fit-tjubitek ftaħt modija biex l-imsejkna jidħlu s-sema. Int il-bieb tas-sultanoli, bieb li minnu id-dawl feċ fuqna, ħajjifirħu il-ġnus mifdija, għax bejk verġni sabu il-ħajja. Għamel int l-insebħu f'kollox, lill-Missier, lill-Kristu ibnek, u l-Ispirtu li bħal flibsa taġmil kbir żejnuk bil-grazzja. Amen. Ħinja inti Marija, għax bejk ġi fostna s-Salvatur tad-dinja, issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej, idħol għalina quddiem ibnek. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċ għalik imxennaq jiena, bħal artnix fa maħruqa bla irma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalhekk imbierkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar li jsemmen nimtela, u jannilek fommi b'xoftejn ferriħa. Meta mindut fuq friexi fik niftakar, u naħseb fuqek fis-sariet tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwenħaj knanni bil-ferħ. Mijek tingħaqad ruħi, int tweżinni bil-leminija tiegħek. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien Ħinja int Marija, għax bik ġi fostna s-Salvatur tad-dinja.
issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej. Idħol għalina quddiem ibnek. Inti s-sebħ ta' Ġerusalem, inti l-ferħ ta' Izrael, inti l-ġieħ tal-poplu tagħna. Birku għemejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej. Birku smewiet il-mulej. Birku il-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej. Birku setat kollha il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej. Birku kwiekeb tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej. Birku irjieħ kollha il-mulej. Birku naru sħana il-mulej. Birku bartu ksieħ il-mulej. Birku nida u borra il-mulej. Birku silġ u bart il-mulej. Birku ġlata u silġ il-mulej. Birku l-jieli u ġranet il-mulej. Birku dawl u dlam il-mulej. Birku bera u sħab il-mulej. Ħadbirek l-art il-mulej. Ħadfaħru tollih għal dejjem. Birku muntanji u għolijiet il-mulej. Birku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Birku wejjun il-mulej. Birku ibħra u xmajjar il-mulej. Birku ħut kbir u kull ma jżidx fl-ilma il-mulej. Birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Birku bejjem u mrieħel kollha il-mulej. Birku wliet il-bnedmin il-mulej. Birek Izrael il-mulej, faħruh u għolluh għal dejjem. Birku qassisin tal-mulej il-mulej. Birku għaddejja tal-mulej il-mulej. Birku spirti u irwieħ tal-ġusti il-mulej. Birku qaddisin u intom ta' qalbhomli il-mulej. Birku Ananija, Azarija u Misael il-mulej. Faħruh u għolluh għal dejjem. Imbirku il-missier lill-liben u lill-Ispirtu Santu, infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-wisa kollu tas-sema, ta' min jollik u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Int is-sebħ ta' Ġerusalem, int il-ferħ ta' Izrael, int il-ġieħ tal-poplu tagħna. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Għannu lil-mulej għanja ġdida fil-ġema ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħajjifraħ Izrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew li Tzjon bis-sultan tagħhom. Ħajfaħru bis-sfin l-isem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lill-fqajrin bir-rebħam. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom u sjuf b'żewġ tixfar f'idejhom. Biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu il-kastik lill-popli. Jorbtu bil-bktajjen islaten tagħhom birbit tal-ħadid il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom ħaq miktub għalihom dan u ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi, għax hu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħalha tammar fid-dar tiegħu. U ħatara fost kulħadd. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd.
Imbirka int, Verġni Marija, mill-mulej Alla loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġi jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fil-modi b'fom il-profeti għad-disejn tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn id-dejn dak kollha li joboduna. Bekk juri ħnina ma' missirietna u jiftakar fil-pat għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missirna li jatina. Li meħlusin minn id-dejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-loli iż-żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka int, Verġni Marija, mill-mulej Alla loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwilet minn Marija Verġni, infaħruh u nitolbuh. Tidħol għalina qudiemek ommok mulej. Salvatur tad-dinja, bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek, int ħarist minn qabel lill-ommok minn kull teba ta' dnub. Żomna safja u mbeda mid-dnub. Fid-dej tagħna, int għamilt lill-Verġni bla teba Marija, amara tiegħek li żjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu Santu. Għamilna tempju li fih jagħmar dejjem l-Ispirtu tiegħek. Verb etern, int għamilt lill-ommok tażel għalija is-sem it-tajjeb. Għatina li nagħmlu bħala billi nfittxu l-ikel li jsaħħaħna għal ħajja ta' dejjem. Sultan ta' Slaten, inti rid li ommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Għatina l-grazzja li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema. Sit is-sema u l-art, int qiegħed lil Marija Sultana fil-lemenija tiegħek. Għamel li jkun jistħoqilna nissieħbu magħha fil-glorja. Inresqu l-intenzjonijiet tagħna f'riġlejn Omna Marija. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu is-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Għamel mulej li l-imqazza Marija dejjem Verġni, bit-talb tagħha tkun għalina għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib u iddaħħalna filena u wisliem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Spiritu tal-mulej et jistri fuqi.
هنوصل بشارة طيبة بشارة إليا للخيرين فرج وسليم هلسي لليم ياسرين. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Puti Jeżies qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Felicia u Carmena Spiteri. Kellum huwa t-tielet erba' ta' tħejjija għal festa ta' tluħ fis-sema ta' Omna Marija. U għalhekk bħala Qudiesa llum sejrin nagħmlu il-Verġni Marija fiċ-ċenaklu mal-Apostli. Dawn iż-żminijiet qegħdin naqraw il-Vanġelu u d-diskorsi li Ġesu jagħmel fl-aħħar ċena lill-Apostli iħejjihom biex jirċievu l-Ispirtu Santu. Ekk ukoll Marija, l-Om tal-Knisja, qiegħda f'nofsna, tenna u titlob għalina biex aħna wkoll nilqgħu dan id-don tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla fina. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna hija wħuti nitolbu maħfra lil Alla. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti mlejt bid-don tal-Ispirtu Santu lill-Verġni Marija hija u titlob flimkien mal-Apostli. Għamil li aħna wkoll bl-interċessjoni tagħha nimtlew bl-Ispirtu Santu. Aħna u nitolbu qalb waħda flimkien u nwaslu lil bnedmin ħutna il-bxara tajba tas-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li marru ma' Pawlu wasluh sa Ateni, imbagħad reġgħu lura b'ordni ta' Sila u Timotju biex imorru ħdejh mill-aktar fejs. Imbagħad Pawlu wieqaf nofs l-Arkopagu qabad jitkellem, irġiel ta' Ateni, qiegħed nara li intom f'kollox nies mill-aktar reliġjużi. Jiena għaddej u nħares lejn ix-xbijat qaddisa tal-qima tagħkom, sibt ukoll l-artal b'din il-kidba fuqu li l-Alla mhux magħruf. Għalhekk dak li intom tqimuh bla ma tarfuh inħabbarulkom jien. Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fija, li hu s-sit is-sema u l-art, ma joqgħodx f'tempji maħduma bl-idejn, anqas ma jqimuh b'offerti minn idejn il-bniedem bħalli kieku kienet tonqsu xi ħaġa, u li jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs ta' kollox. Minn bniedem wieħed għamel il-ġens kollu tal-bnedmin biex jagħmru fuq wiċċ l-art kollha u qasmilhom bil-qies iż-żminijiet u t-truf tal-art fejn għandhom jagħmru. U dan għamlu biex huma jfittxu lil Alla u forsi jħossuh bidejhom u jsibuh. U tassew, u mhuwiex il-bogħod minn kull wieħed minna. Aħna fih ngħixu, nitħarku, u aħna kif qal xi ħut mill-poeti tagħkom, aħna tassew nisel tiegħu. Mela la darba aħna nisel ta' Alla m'għandniex naħsbu li jew xbija id-deb jew il-fidda jew il-ħaġar qisu xbija ġejja mis-senat u mill-moħħ tal-bniedem. Alla għala għajnejn sakemm il-bnedmin kienu għadhom ma jafux. Issa għarrafhom li kulħadd għandu jindem fejn jew
għax huwa għażel il-jum li fih għandu jagħmel ħaq ġust mid-dinja permezz ta' bniedem li ħattru hu, u dan kollu ta' prova quddiem kulħadd billi lilu qajmu mill-imwiet. Malli semgħu kliemu fuq il-qawmien mill-imwiet, xi ħut minnhom bdew jiddieħku, iżda oħrajn qalu, nerġgħu nisimgħuk fuq dan darba oħra. Hekk Pawlu ħareġ minn ġo nofshom, imma xi ħut issieħbu miegħu u emmnu. Fost dawk li kien hemm ukoll Dionisju u waħda mill-mara jisimha Damari u oħrajn magħhom. Wara dan Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Faħru lill-mulej ismewwiet, faħruh fl-ola ta' smewwiet, faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċiti tiegħu kollha. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Islaten tal-art u l-ġnus kollha, il-gbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u x-bejbiet ukoll, ix-xjuħ flimkien ma' tfal, ħajfaħru isem il-mulej flimkien. Faħ ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Għax ismu waħdu il-għoli, sebħu il-fuq mill-art u s-sema, u għola l-qawwa tal-poplu tiegħu, dan hu t-tifħir għal-ħbieb tiegħu kollha, għal-uljiet Iżrael il-poplu għażiż tiegħu. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, baqali ħafna ħwejjeġ x'ngħidilkom, imma issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu, l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għall-verità kollha, għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini l-glorja għaliex jieħu minn dak li huwa tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu lill-Missier huwa tiegħi, għalhekk għedt li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Il-ħsieb ta' dan it-tieni jerba' eżies. L-ewwel tnejn kif rajtu kien hemm l-importanza u rajna fuq l-importanza li nitalmu nitolbu, nitalmu ngħixu it-talba tar-Rużarju Mqaddes. U propju issa f'dawn l-erbagħat ir-riflessjoni tagħna se tkun fuq it-talba l-aktar komuni li kulħadd jaf. It-talba ta' tfal u taż-żgħar, tas-Sinjur u tal-Fqir. It-talba tal-Ave Marija. F'dawn l-erbagħat ħanibdew nirriflettu ftit hekk fuq kelma ta' din it-talba tal-Ave Marija. Ma ninsewx eżies u tajjeb importanti li ma nieħdux it-talb nagħmluh għax ta' bil-fors. Imma t-talb għandu jkun dejjem neċessità huwa bżonn għalija li jiena niftaħ qalbi għal Alla. Huwa bżonn għalija li jiena insib momenti fejn fil-ħajja tiegħi ninaqat ma' Alla. U Marija li kienet ħaġa waħda miegħu
tgħallimna wkoll kif għandna niftħu qalbna għalih. Għax jekk il-Missier Kristu tagħna it-talba tal-Missierna biex għallimna kif għandna niftħu qalbna fiduċjuż lill-Alla, Marija tagħtina il-Magnificat fejn tgħallimna kif għandna imbagħad nirringrazzjaw lill-Alla għal dak kollu li jagħtina. Però t-talba tal-Ave Marija, jekk nirriflettu ftit sew, tiġbor fija dak kollu li suppost tkun id-devozzjoni vera Marjana. L-ewwel parti. Aħna nafu li l-Ave Marija hija maqsuma f'żewġ biċċiet. L-ewwel għandna l-parti tas-sliema fejn aħna nitolbu ngħidula sliema għalik Marija, il-mulej miegħek, imbierka mimlija bil-grazzja, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Kif tinnutaw eżies, din it-talba hija komposta maġuna fuq il-Vanġelu ta' Salluqa. Hija l-aktar parti antika ta' din it-talba. Tantu hekk li l-ewwel parti huma il-kelmiet li l-Anġlu Gabriel jgħid lil Marija u l-aħħar parti imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek mhuma xejn għajr il-kelmiet li Eliżabetta tgħid lil Marija meta Eliżabetta hija taħt l-influss u l-qawwa tal-Ispiritu Santu. Mela hawnhekk għandna xi ħaġa sabiħa eżies. F'din l-ewwel parti nistgħu ngħidu li hija t-talba miktuba minn Alla nnifsu. Għaliex l-Anġlu ma jgħidiliex il-kliem lil Marija kliem tiegħu, imma jgħidilha l-kliem li bagħtu jgħidlu Alla. Infatti il-kelma Anġlu tfisser messaġġier. L-Anġlu Gabriel huwa ħattajr il-messaġġier ta' Alla. Mena Alla lil Marija x'qed jgħidilha? Qed jgħidilha ifraħ, jien imlejtek b'kull grazzja u jien qiegħed miegħek. Fil-waqt li Eliżabetta min-naħa l-oħra bil-qawwa tal-Ispirtu ddur fuq Marija u tgħidilha inti imbierka u imbierek ukoll il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Hawnhekk din it-talba turina xi ħaġa fundamentali għalina. Li jil-ferħ fil-ħajja tiegħi li ħafna drabi tant nitħabtu u nbatu għalih jiġi biss meta jien nintebaħ u nilqa il-grazzja ta' Alla. Meta jien nagħmel esperjenza tal-preżenza ta' Alla fija. U hemmhekk insib il-ferħ veru. It-tieni parti. Din it-tieni parti ġiet maħduma mill-Knisja, mill-poplu dawk li jemmnu u ġiet maħduma matul diversi żminijiet. Fatti l-ewwel parti Qaddisa Marija Omm Alla hija mibnija fuq il-Konċilju ta' Efesu li kien sar fis-sena 431. Konċilju li kien ipproklama bħala domma ta' fidi li Marija hija tassew l-Omm Qaddisa ta' Alla. It-talba tal-Eva Marija eżies. Aħna nitolbu lill-Omm ta' Alla biex tenna u titlobna ħalli Alla iżomm ħarstu fuqna. U n-nifs ta' Alla, in-nifs li jagħti l-ħajja, jinżel fina. Biex hekk aħna nibqgħu ngħixu għal dejjem miegħu. Infatti il-kelmiet
itlob għalina fis-sija u tal-mewt tagħna, aħna ma mmutux. Imma aħna ngħaddu minn stat ta' ħajja għal ħajja vera, il-ħajja eterna. U dan aħna nistgħu nagħmluh għax fina hemm l-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Ikkonkludu billi ngħidu mela li din it-talba għażiża tal-Eva Marija hija talba li twildet minn Alla u mill-bniedem. Hija talba mibnija minn kliem li niżel mis-sema u minn kliem li mill-art jitla lejn is-sema. Marija eżies tgħallimna ngħixu l-Ave Marija. Għaliex lilna wkoll ta' kuljum f'diversi modi Alla għadu jibgħat l-anġlu tiegħu u jħabbrilna il-kelma tiegħu. Jistedinna kif stieden lil Marija biex nifirħu, biex nintebħu li Alla huwa magħna, li Alla jisma' it-talba tagħna, biex jgħallimna nisimgħu il-leħen tiegħu u jfakkarna fuq kollox li għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Għandna nitolbu l-Ave Marija mhux tant meta għandi bżonn xi ħaġa jew inħoss li għandi xi ħaġa nieqsa. Iżda għandna nitolbu l-Ave Marija ta' kuljum biex aħna niġu mibdula f'dak li nitolbu u nikkontemplaw bl-għajnejn tal-fidi tagħna. Iva eżies, aħna nitolbu l-Ave Marija biex nintebħu bil-preżenza ta' Alla magħna. U dak li Alla għamlu fil-ġuf tal-Verġni Marija tfajla minn Nażaret huwa l-istess Alla li jrid jimla il-ħajja tiegħi u tiegħek. Marija hija importanti għaliex ġisimha sar il-post fejn il-ħallieq jiltaqa' mal-ħlejqa tiegħu, fejn il-fraġilità umana tiltaqa' mal-qawwa divina. Fil-ġisem ta' Marija għalhekk il-kelma ta' Alla, l-Evanġelju, sabet il-ħajja. Iżda wkoll Marija mingħajr Alla, mingħajr l-Evanġelju ma hija xejn. Hekk ukoll jiena u int. Mingħajr il-kelma ta' Alla, il-ħajja tagħna ma tiswa xejn. Jew għalhekk bl-interċessjoni aħna wkoll nresqu lil Mulej it-talbiet tagħna. Nitolbuk Mulej biex tkun mal-Knisja tiegħek, biex tkun hija dik il-messaġġiera tiegħek li bħall-Anġlu Gabriel li wassal il-kelma tiegħek lil Marija tkun il-Knisja permezz tal-Papa, l-isfijiet, is-saċerdoti u dak kollha li huma m'għandin twassal lilna il-kelma tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk Mulej biex il-gvernijiet fid-dinja kollha jaħdmu taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu biex il-bniedmin ikollhom il-paċi vera fil-qalb tagħhom. Nitolbu. Nitolbuk Mulej biex aħna wkoll narfu u nsibu l-ħin tagħna għalik. Niftħu qalbna għalik. Nisimgħu il-leħen tiegħek. Nilqgħuh u nagħmlu dak li int titlob minna. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, santwarju tal-Madonna ta' Pinu,
Ifakkarna li aħna rridu ngħaddu minn din il-ħajja għal ħajja vera tiegħek fl-eternità. Għati l-għajnuna tiegħek partikolarment lill-morda, lill-moribondi tagħna, ħalli jħossu li da il-preżenza tiegħek f'dan il-passaġġ importanti tal-ħajja. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Ġesu, inti tajtna lill-ommok biex tkun omna, biex tkun din l-om l-allima spiritwali tal-ħajja tagħna. Ilqa dawn it-talbiet tagħna u għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex kif inkarna fil-ġuf ta' Marija, hekk ukoll il-preżenza tiegħu tinkarna fil-ħajja tagħna. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier Qaddis dawn l-offerti li ġibnielek qalb ferħana u għatina li nkunu dejjem nixbħu lill-Verġni Marija billi noqogħdu għal dak li jnebbaħna l-Ispirtu Santu u nfittxu f'kollox il-glorja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq, nerfom lejn il-mulej. Nizzuħajr l-mulej Alla tagħna, hekk sewwa u hekk xira. Sewwa u xira, mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex inti tajtna eżempju bil-qawwa tax-xirka fit-talb fil-Knisja tal-ewwel żminijiet, meta wrejtna lill-Om Ġesu titlob qalb waħda flimkien mal-Apostli. Hi li kienet tistenna titlob il-miġja ta' Kristu, talbet bil-ħerqa kollha ta' qalba li jisseħħ il-weda tal-Ispirtu Santu li kien għamel il-mulej. Hi li fuqha l-Ispirtu Santu xeħet id-del tiegħu meta l-Verb ta' Alla sar bniedem. Mill-ġdid imtliet b'dan id-don mis-sema tal-Ispirtu Santu mal-bidu tal-poplu il-ġdid tiegħek. Għalhekk il-Verġni Mqazza saret eżempju għall-Knisja ta' ħerqa fit-talb u ta' ħeġġa fl-imħabba. Għall-Knisja li malma bid-doni tal-Ispirtu Santu tistenna tisar it-tieni miġja ta' Kristu. Bih il-qtajja tal-Anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li jintennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan,
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu Ġesu. Danu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik. Nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li lna għaddejja tiegħek, inti tmajtna bl-istess ħobża waħda ta' salvazzjoni. Ġeddidna bl-istess don tal-Ispirtu Santu. Għatina li taħt il-ħarsien tal-Verġni Mqazza Marija inħabirku għall-laqda wislien bejn l-aħwa li għalihom offra lilu nnifsu bħala vittma tas-salvazzjoni ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Hekk infakrukom li sal-lum f'dan it-tielet erba' issa minn hawn ftit ieħor is-santwarju jiftaħ sal-11 għal mumenti ta' talb personali. Tolbukom li jiżommu id-distanzi kif ukoll tilbsu il-maskra. Imbagħad il-lejla fis-sitta dejjem fuq il-mezzi soċjali sejjer ikollna it-talba tar-Rużarju li f'dan il-erba' se tkun mill-grupp taċ-ċentru taż-żgħażagħ tan-Nadur. Imbagħad fis-6:30 Monsignor Isqof jagħmel il-qudiesa tat-tielet erba' u dritt wara il-qudiesa tibda adorazzjoni fiskiet sas-7:30 biex imbagħad fis-7:30 ngħidu flimkien it-talba tal-għasar u tingħata il-barka sagramentali. Jew nitolbu flimkien tliet avamarijiet lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Komplu ngħixu fil-paċi u fl-imħabba ta' Alla.